Il-ħamis tat-tielet ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 11, versi minn 14 sa 23. F'dak iż-żmien Ġesu kien qiegħed ikeċċi xitan li kien imbikkem. Meta x-xitan ħareġ l-imbikkem tkellem u n-nies staġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: bis-saħħa ta' Belżebul il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh riedu minn għandu sinjal mis-sema. Iżda hu intebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom: kull saltna maqsuma fiha nnifisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll u kontra tiegħu innifsu, kif se żżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belżebul inkeċċihom ix-xjaten? Imma jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belżebul u liedkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom, għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi u armat tajjeb jassess il-palazz tiegħu, ħwejġu jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbeż fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għandek protezzjoni tajba kontra l-ħażin u l-periklu spiritwali? Meta Ġesu kien ittentat mix-xitan fid-deżert, u rebaħlu permezz tal-ubbidjenza tiegħu għar-rieda tal-missier. In-nies li kienet tersaq lejn Ġesu bil-fidi u kien jagħtihom il-vera libertà mill-ħakma tad-dnub u mill-forsi tal-ħażen u tad-dlamijiet. Fil-qari tal-lum naraw kif l-awtoritajiet reliġjużi ta' żmien Ġesu kienu wisq medija fuq il-liġijiet u s-sistemi reliġjużi tagħhom biex jinbidlu u kienu superbi wisq biex jissottomettu lilhom infushom għal Ġesu. Żammew riġidu fl-osservanzi tal-liġijiet ritwali tagħhom u naqsu milli jgħixu dak li kien tassew l-essenzjal, jiġifieri li jaqdu d-doveri tagħhom tal-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Minħabba li l-Fariżej u l-kapijiet reliġjużi l-oħra ma kinux jgħixu skont kif ridhom Alla, il-poplu li raw Ġesu dak li ma ridux jaraw il-Fariżej kienu spiritwalment mitlufa u bil-ġuħ għal Alla. Ġesu issodisfa il-bżonnijiet tan-nies li jemmnu fih u ton fidi u tama ġdida fis-salvazzjoni ta' Alla għalihom. Kull fejn jixxandar l-Evanġelju, is-saltna ta' Alla tiġi manifestata u tingħata il-libertà vera lil dawk li wieġbu bil-fidi u l-fiduċja f'Alla. Inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju biex fi żminijietna ħafna isibu il-vera ferħ u ħelsien f'Ġesu Kristu? Mulej, għamel li s-saltna tiegħek tasal għand kull min jinsab imġarrab u fid-dlam. Imla lill-qalbi bil-ħniena u t-tieba tiegħek lejn kull min iħossu waħdu, imġarrab, u lejn dawk ta' madwari li ma jafux bimħabtek u bil-libertà li tatina ent. Użani biex inwassal l-aħbar it-tajba tal-ħniena u l-imħabba tiegħek. Amen.